Dan huwa Nigel, żagħżugħ ta' 14-il sena li ġieli rajnieh jappella għall-għajnuna tal-pubbliku waqt xi maratona ġbir ta' fondi b'risq qdiet li jgħinu lill-pazjenti li jmorru għall-kura barra minn Malta. Illum ir-raġel żgħir ibih is-saħħa, jagħti bil-ballun u entużjaż biex jagħmel suċċess f'dan l-isport. Madwar 3 snin ilu Nigel kien għamel trapjans tal-qalb minħabba kundizzjoni li kellu f'qalbu. Wara li ħa saħħtu lura, Nigel mhux biss reġa' beda jitħarreġ fil-futbol, iżda dan l-aħħar ingħaqad mal-klabb ta' Nashar Lions ta' taħt 17-il sena. Iltqajna ma' Nigel, żagħżugħ ferrieħi u li jitkellem fuq dak li għadda mhux b'sens negattiv iżda fi kliemu jurina li xejn ma jiġri għal xejn. Esprima magħna s-sodisfazzjon u l-ferħ li qed iħoss li qed jerġa' jagħmel dak li tant iħobb jagħmel, jilgħab il-futbol. Vera tajjeb għax din xej li naqama nkun nitrenja allura x'ismu tħossok tajjeb ħafna meta terġa' tibda titrenja bħala grupp. Nigel li jilgħab bħala attakkant stqar magħna li l-aspirazzjoni tiegħu ili jsir plejer professjonali. Tant hekk li l-iskola għażel is-suġġett tal-attività fiżika. U għalilna wkoll li l-idoli tiegħu huma Wayne Rooney u Michael Mifsud. Dan tal-aħħar minħabba l-ħeffa li għandu anke minħabba li huwa attakkant. L-istess pożizzjoni li fiha Nigel iħossu komdu jilgħab għax jiskorja mhux ħażin. U għalilna li jixtieq ikun bħalu. Meta nikber nkun nista' nagħmel futbol semi-pro u hekk, nkun nista' nagħmel f'Malta fil-diviżjonijiet l-għolien u hekk. It-tfajjel qalilna li permezz tal-esperjenza diffiċli li għadda minnha fejn kien kostret jieħu ħsieb saħħtu u ma jiċċaqlaqx kif ġieb u laħaq sar aktar kuraġġuż. Spikkat il-pożittività fil-messaġġ tal-aħħar tiegħu, messaġġ li jispira lil dawk li qed ibatu, fosthom tfal. Biex ma jaqtawx qalbhom għax meta x'ismu meta tkun qed taqta' qalbek tkun iktar tqila u bħabba l-mental state u hekk.